Wayne Buttigieg ta' 41 sena u Jesmond Gillard ta' 58 sena li jgħixu l-mellieħa baqgħu jinżammu taħt arrest wara li tresqu l-qorti mixlija bit-traffikar ta' droga. Fil-qorti nstema' kif l-iskwadra ta' kontra droga fih dan il-korp tal-pulizija ċevit informazzjoni konfidenzjali li Buttigieg huwa parti minn ċirku ta' traffikar ta' droga u wara xi osservazzjonijiet, il-pulizija waqfet liż-żewġ akkużati. Jidher li fil-karozza li kienu fiha nstabu 4 pakketti sustanza suspettata kokaina u 8 pakketti tal-istess sustanza nstabu fuq Buttigieg. B'kollox kien hemm madwar 350 gramma. Fil-qorti ntqal ukoll li fid-dar ta' Buttigieg allegatament instabu wkoll kważi 10,000 euro fi flus kontanti. Intqal ukoll kif fil-passat l-akkużat kien diġà nstab ħati ta' traffikar ta' droga. Fid-dar ta' Jesmond Gillard instabu aktar sustanzi suspettużi kif ukoll affarijiet li jindikaw traffikar ta' droga. B'kollox instab 9 kilo droga brabta ma' dan il-każ b'valur ta' 27,000 euro. L-imputati ma natawx il-ħelsin mill-arrest minħabba biża' serja ta' intraxx tal-provi, kif ukoll li hemm xhieda li jridu jixhdu u l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. L-assi taż-żewġ imputati ġew iffriżati.